Il-qorti Għawdex sabet raġunijiet biżżejjed sabiex Anthony De Bono jitqiegħed taħt kap ta' akkuża. Issa l-każ jidħol fi stadju ieħor u fis-7 ta' Lulju ir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono li hu wkoll eks uffiċjal fi ħdan il-Ministeru tagħha se jkompli jidher quddiem il-Maġistrat fil-qorti ta' Għawdex bħala akkużat. B'kollox Tony De Bono qed jaffaċċja 13 il-kap ta' akkuża. Fosthom l-użu ħażin ta' fondi pubbliċi, abbuż mill-pożizzjoni tiegħu u anke li prova jġiel xhud jikdeb. Kien whistleblower bl-isem ta' Joe Kawki li kixef kif Tony De Bono kien iqabdu jwettaq xogħol fil-privat imħallas minn fondi pubbliċi. Xogħol li saħansitra baqa' sejjer sa lejliet l-elezzjoni ġenerali tal-2013. L-ewwel li xedt it-tlieta kien is-Segretarju Permanenti fi ħdan il-Ministeru għal Għawdex John Borg. Qal li wara li fit-8 ta' Marzu li għadda ħarġu dettalji brabta max-xogħol għal voti fil-ġurnali inġibdet l-attenzjoni tal-ogħla uffiċjali fil-Ministeru. Dan fil-waqt li uffiċċji fil-Ministeru għal Għawdex ġew taħt investigazzjoni mill-Pulizija. Fil-qorti Borg qal li hu id-Direttur tax-Xogħlijiet Joe Portelli u l-Ministru għal Għawdex iltaqgħu mal-whistleblower f'Ottubru li għadda. Il-whistleblower qallhom li kellu jiġbor 50,000 euro għal xogħlijiet li kien wettaq il-parti l-kbira minnhom fi proprjetajiet privati. Qal li De Bono kien joħroġ irċevuti folozz li mbagħad kien jippreżenta lill-Ministeru għal Għawdex. John Borg għamela ċara li l-Ministru Refalo ma kienx preżenti meta l-whistleblower ta' dettalji ta' xogħlijiet speċifiċi li twettqu għal privat bl-użu ta' fondi pubbliċi. Il-qorti ġibdet l-attenzjoni għat-talba tal-Avukat Ġenerali biex il-Kummissarju tal-Pulizija jipprovdi lid-difiża l-lista ta' xhieda kollha li beħsiebu jressaq fil-każ, inkluż l-oġġetti tal-prova li beħsiebu jġib kull xhud. Ordnatlu wkoll jiddikjara l-evidenza materjali li għandu fil-pussess tiegħu kontra Tony De Bono.